biegħet mix-xahar. Aktar milli xtaqt. Inqas minn hekk biex teħja. Biżżejjed biex titlef il-kontroll. Wara dan kollu, ma jibqalek xi ħin. Oqgħod attent. Żball jiswik ħajja. L-ewwel dibattitu televiżiv bej Robert Abela, Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista, u Alex Borg, kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Dibattitu televiżiv fej aħna se nistaqsuhom il-mistoqsijiet li intom stess tixtiequ tistaqsu. Kunu miegħi Xavier Balzan fuq Extra nhar il-ħamis 21 ta' Mejju għal ħabta ta' 9:15. Dejjem fuq TVN. Is-saga ta' Star Wars kompli din id-darba bil-film ġdid ikompli fejn ħallit is-sensiela The Mandalorian. Nitkellmu dwar diversi film soħra fil-waqt li ġewwa l-studios nilqgħu lil Alistair De Giorgio. Dan kollu fil-programm li Mister 35 nhar is-Sibt fuq Television Malta. The Mandalorian and Grogu. Wara d-dar, ħafna minna l-akbar spiża li nagħmlu f'ħajjitna hija fuq il-karozza. Allura rridu noqogħdu attenti li nagħmlu l-għażla tajba. X'tixtri electric, plug-in hybrid, petrol, diesel, l-għażla ma tispiċċa qatt. Għalhekk għandkom issegwu paqpaq kull nhar ta' Sibt filgħaxija fejn ġibulkom reviews dettaljati, onesti u indipendenti. U b'dik l-informazzjoni intkom tkunu tistgħu tagħmlu id-deċiżjoni tajba. Nilqakom għall-episodji ieħor ta' Animal Diaries. Kate, tista' tgħidilna naqgħu kif bdiet din ir-relazzjoni bejn id-dinja diġitali, għax inti qiegħed fil-industrija tal-audio, u kif ikkombinajtha mad-dinja naturali? Għalija m'hemmx distinzjoni kbira, ġifieri għalija n-natural u l-spazju ta' madwar hekk kollu għandu x'jaqsam ma' dak kollu li tagħmel. Ejja biex nissiru nafu aktar. 1, 2, 3, go! Tax għaluli, għawek il-ħaddima, għaluli good morning, u somma my friend, u għaluli fejn il-lavrant tijak? Ejn il-lavrant tijak. Il-lavrant tijak. Ixtiq. Ejja. Ixtiqx li il-lavrant tijak, il-lex titfani l-ura, tlaqna nibdew. Tlaqna. E kif wasalna fl-aħħar ġranet tal-kampanja elettorali, aħna se nkomplu nanalizzaw u niddiskutu. 5 tim qabel nivvotaw fl-istudio, bla rispetti. Nhar it-tnejn fid-9:15 waqt bla rispetti fuq TVN. Dak qed jipprova jaqbadni fin-nassa. Naf, dak għadu ma jafx lil min qed jisfida. Inti tilta lil Berna. Lajt, u laqqas jiem wara ħorġu minna. Mhux qegħdin tajjeb kollox kontrina ġej. Jimmużela ġej. Imma ħadd ieħor jikxfek żgur. Hemm xi ħadd xhud. Signor insemmilkom, jiena Glenn Falzon, merbar program ieħor elezzjoni 2026, 9 tiem qabel il-ġurnata li l-poplu għam sejjaħ illi vota fl-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju, illum fin-nuqqas tal-kollega Pola Kawki li tinsab indisposta se qed immexxi il-programm jiena. Mela, kif nagħmlu s-soltu, Xavier Balzan sejtina rendi kont ta' dak illi ġara
fl-aħħar 24 sija u iktar. Xavier, fidejk. Grazzi Glenn, nisperaw li Pola nerġa' naraw dal-waqt. Mela, inħarsu daqsxejn lej dak li ġara il-bieraħ. Ovvjament kien hemm l-attivitajiet ta' filgħaxija u hemmhekk ikun hemm xi proposti ripetuti u kif ukoll fokus fuq ċerti temi li forsi ma nkunux tkellimna qabel fuqhom. Il-tradizzjonista Alex Borch kien l-imqabba u l-imqabba ovvjament għamel enfasi fuq il-passatempi. Ovvjament meta nitkellmu fuq passatempi post bħal l-imqabba ikun qed jirreferi għal passatempi magħrufin bħala kaċċa u insib. U kif ukoll dwar laqdiet volontari. Ma naqas ovvjament Alex Borch jirreferi għal proposti tal-Partizzjonista fosthom l-għajnuniet lill-laqdiet volontari, l-NGOs u kif ukoll enfasi fuq tnaqqis ta' 15% fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Bħalma nafu il-proposti ta' żewġ partiti ewlenin huma ħafna mhux ħafna drabi imma immirati biex inaqsu l-pis ta' dak li jkun. Kontijiet, taxxi, eċetera, eċetera. Imbagħad rajna il-Partit Laburista jisu anglu kompletament differenti. Kien hemm Lidja Bela, il-mara ta' Robert Abela, ovvjament, Ian Borch u Alex Aġus Saliba, f'attività li kienet iddominata mid-diskussjoni dwar is-saħħa mentali, il-familja, iż-żgħażagħ u b'enfasi fuq is-saħħa mentali. Ovvjament ma nistgħux forsi sa ċertu punt pożittiv naħarbu mill-fatt li il-tema tas-saħħa mentali bdiet tiġi mitkellma f'dil kampanja naħseb qatt ma smajta daqs dit-darba. U naħseb għaliex naħseb hemm ċertu għarfien ta' kemm tista' tkun problema u qed tkun problema. Qomna filgħodu u meta qomna filgħodu kien hemm numru ta' attivitajiet. Imbagħad kien hemm preżentazzjoni kurjuża, interessanti mill-Partit Momentum fejn kien hemm proposta interessanti, maħsuba, iżda wieħed irid jara kemm tista' tiġi implementata. L-ewwel qed il-Momentum irid ikollhom xi forma ta' rappreżentanza wkoll biex jaslu biex jimplementaw xi ħaġa bħal din. U din hija bażikament pjan ambizzjuż biex jitnaqqas il-pis tat-trasport u tat-traffiku f'Malta. U dan huwa proposta bażata fuq l-użu tal-cabs, tat-taxis. Ġifieri, cabs is-sussidjati. Kurjuża semmejta qabel, hija kurjuża għax hija ġdida, differenti minn qatt qabel. Ovvjament dit tmur lil hinn minn kull proposta li smajna qabel, il-proposti li smajna qabel huma kollha bażati fuq sistemi li naraw f'pajjiżi oħra, bħal metro, bħal ovvjament investiment fl-infrastruttura, dan huwa investiment fuq l-użu ta' cabs sussidjat biex in-nies jużaw lilhom u ma jużawx il-karozza privata. Umbagħad ovvjament rajna wkoll l-ADPD ukoll nidiet konferenza stampa u l-ADPD fukat fuq kif tħares lejn l-ekonomija. Ovvjament l-ADPD li hija partit li huwa dejjem kien ipoġġi l-aspett ambjentali u kif ukoll sa ċertu punt pjuttost ukoll xellugi, tkellem fuq l-importanza ta' demokrazija ekonomika. Ovvjament tifsira daqsxejn diffiċli biex nispjega, imma bbażat fuq il-fatt li ma tħallix barra dak li jkun. U mbagħad kellna attività tal-Partit Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali fejn numru ta' tfal iltaqgħu ma' Alex Borch u hemmhekk ippreżentaw il-viżjoni tagħhom tal-ambjent. Aktar spazji miftuħ, soluzzjoni tat traffiku, infrastruttura roti, miżura kontra bullying, użu responsabilità tal-AI, scale u binijiet aktar ħodor. L-isbuħija meta tkun żagħżugħ u żgħir huwa li ovvjament tħares il-affarijiet mod altruist. U mnalla jkunu iż-żgħażagħ ħafna drabi li da. Ovvjament ma naqas li l-politiċi meta jitkellmu iż-żgħażagħ iħarsu u jisimgħuhom għax għandhom bżonn jagħtu kasom. Ma jonqos li nipprova nagħti wkoll reklam għal programm tal-lejla fejn se kienu mid-dibattitu fuq ekstra bej il-Prim Ministru Robert Abela u l-Kap tal-Oppożizzjoni Alex Borch għal ħabta tad-9 fuq TVM fej ħajkunu qed jirrispondu għal mistoqsijiet li ovvjament huma attwali. U nfakkarkom il-lejla Mass Rallies, il-Partit Laburista raħal ġdid,
il-Partit Soċjalista ħal-Balzan. Nkun magħkom għada lura l-Glen. Mek il-sejver u s-sandi miħaj panel il-mħawar mux ħazin, 4 irġiel bija 5 inkluż minn ma jminix politiku, għandi miħaj żewġ kellima minnaħa tal-Partit Laburista, il-Ministru Clyde Caruana, kandidat fuq it-tieni u 8 distret, il-deputat, jew staxwol fl-Parlament, il-deputat għadek xorta. Nimmaġina. Mela xogħol il-Parlament ma tkunx deputati, all right? Dik l-informazzjoni li għastaqsej dwarha. Mela qod fuq l-informazzjoni li kam. All right, mela. Carmenu Abela, kandidat fuq it-tieni u t-tielet distret, minna ta' Partit Nazzjonalista għandi miegħi żewġ kelliema ukoll, Jerome Caruana Cilja li huwa kandidat fuq is-sitt distret, Jerome nsellimlek. U l-kandidat David Bonello huwa kandidat fuq l-10 u 12 il-distret. Insellmilkom, mela ħbieb, għajdu li tridu, m'hemmx tidwir mal-lowża, ejja ħammexxu. Mela, ħanibda bik, Jerome. Illum il-Ministru Clyde Caruana kellu konferenza, għalilkom isma' semmilkom 5 miżuri. It-taxxa, tnaqqis fit-taxxa għall-familji, tnaqqis fit-taxxa għan-negozji, proposta taxxa ta' suċċessjoni, il-VAT minn 18 għal 17% u it-traħħis fil-kontijiet ta' dawl l-ilma. Daw fl-imkien fl-ewwel tlestin jiġu 750 miljun euro. Il-Ministru għallega li ħad implementawhom dawk daħlu l-pajjiż ġoħajt minħabba deficit ta' proċedura eċċessiv. Iva jole. Mela, l-ewwel nett insellmilkom, insellem lill-kollegi, insellem kull min qiegħed isegwina, jiena nifhem u din bdiet mill-bidu ta' din il-kampanja elettorali fejn rajna lill-Partit Laburista li kontinwament jattakka lill-Partit Nazzjonalista, jattakka wkoll proposti tajbin, proposti fattibbli, proposti li ġew studjati sew minnaħa tal-Partit Nazzjonalista, fuq in-naħa l-oħra għandna Partit Nazzjonalista li tkun pozittiv, propozittiv fejn wara li konna viċin tagħkom, wara li smajna lilkom, wara li fimna l-sfidi, it-batijiet, fimna dak li jintom, l-awċ li jintom taddu minnu ta' kuljum. Aħna qed noħorġu bis-soluzzjonijiet. Fl-aħħar snin urejna bil-fatti kif konna oppożizzjoni effettiva f'diversi istanzi, kemm il-darba anke kont mistieden fuq il-programmi jak diskutejna daw, naturalment issa qed noħorġu l-proposti u s-soluzzjonijiet. U propri dawk li semmejt inti nittama li naqblu li huma proposti li se jgħinu biex jagħtu nifs lill-familji tagħna, nifs effettivament anke lin-negozji tagħna, nifs lilek illi qed tissegwina. Dak in-nifs ġdid ilha verament hemm bżonn. Ħajatu nifs l-Kaxxa ta' Malta? Jiena naħseb illi wieħed jista' jara wkoll it-tweġiba li ta' Clyde Caruana, x'Clyde Caruana għandu ħabta jipponta subaħ li ħadd ieħor, però forsi jinsa dak li jkun qalu stess. Hawnhekk qegħdin għandna kopja rajnija ta' dak illi tellaw ftit tal-kien ilu Times of Malta, ħankun qed naqraw nikkwota. Tistgħu taraw, tistgħu titlu fit-Times, Clyde Caruana tight-lipped on overall cost of Labour manifesto pledges. Dan naturalment waqt li kienet jitkellem dwar il-fatt li pajjiżna potenzjalment effettivament joħroġ mill-excessive deficit procedure. U din ukoll ironika għaliex il-Ministru jiġijaw u l-Gvern Laburista biex ngħid kollox kif inhu, il-Gvern tal-Labour jiġi u jgħidilna kważi pretendi l-proset għal affarijiet illi ikunu daħħalna fihom. Ħanġib 3 eżempji. Meta fil-verità misna qatt ma dħalna fihom bil-fatti, għax nitkellem bil-fatti. L-ewwel nett tal-excessive deficit procedure. Kieku kien hemm laqal fit-tmexxija ma konniex nitlu fiha mill-ewwel. Mhux issa x'effettivament ħa noħorġu isna rridu ngħidu proset lill gvern Laburista. Insemmi t-tieni punt. Il-grey listing infakkar. Mela l-ewwel daħħalna fil-grey listing. Rekord fl-istorja qatt Malta ma kienet fil-grey listing. Xeħriġ ta' mill-grey listing kważi rid il-proset. Għax daħħalna fil-grey listing li qatt ma kellna nitlu hemm, jien ġej mis-settur tas-servizzi finanzjarji. Naf xiġifieri, naf xi tfisser grey listing, naf l-impatt illi kellha b'mod dirett u indirett, imma mbagħad insemmi wkoll li huwa attractiveness survey li joħroġ kull sena. Il-koll narawh. Dal-aħħar ir-riżultat diskutejtu darbanka miegħek reġa' beda tiela. Wara li l-istess Gvern Laburista niżlu f'livelli baxxi rekord u kważi jrid il-proset għal problemi li u stess ikun ġab. U din hija ironika. In-nies ma jridux dak it-tip ta' politika, in-nies iridu politika viżjoni, iridu politika li b'umiltà u b'determinazzjoni wara li nkunu smajna lilkom, wara li nkunu fimna lilkom, noħorġu bis-soluzzjonijiet, is-soluzzjonijiet li ħadd ieħor mhux jagħti. Ma ġibtniex, hemm. Weġibtek, issa jiddeċidu n-nies jien weġibtek. Naqblu. Mela, Clyde, toqgħod tinki lin-nazzjonalisti minħabba l-kalkulator x'kalkulator. X'in staqsewk ġurnalisti llum bqajt fommok midbuq. Xejtan. Anzi, jiena qabel bdiet il-kampanja elettorali fit-22 ta' April kont tajt il-miri finanzjarji tal-pajjiż. Allura mhix qed ngħid biss dak hemm se jiswa, dik se tiswa, imma l-pajjiż il-miri tiegħu.
x'inhuma. Din sal-lum għadni ma smajta minant l-ebda partit ieħor. Jiena dakinhar fit-22 ta' April ġew il-ġurnalisti, il-Ministeru u għedtilhom. Dis-sena d-deficit kemm se jkun? Kemm se jkun is-sena d-dieħla ta' wara u bqajt sejjer sas-sena 2030. Ira għaliex fl-aħħar mill-aħħar meta tiġi l-Kummissjoni ta' kull sena tiġġudika l-Gvern fuq il-miri li jkun laħaq jew ma laħaqx. Fil-kastana ngħidu miri x'ser nilħu u nkunu morna lil minnhom. Iżjed minn hekk ukoll tajt il-miri tad-dejn għal pajjiżna. Ġifieri qed nieħu pjaċir li hawn il-kollega llum hawnhekk l-Onorevoli Jerome Caruana Ċili għaliex niftakar li fid-diskussjonijiet tal-budget li jsegwu l-budget niftakar jisu l-bieraħ kienet jgħid li jisma' u ċert il-miri tiegħek se tilħaqhom għaliex kontett illi il-mira li kellna s-sena l-oħra f'dak li hu deficit kienet ta' 3.3%. Iżda morna ħafna ħjar minn hekk. Mela allura jien mhux biss qiegħed ngħid il-ġurnalista isma' da x'jiswa ma jiswix imma fl-aħħar mill-aħħar l-impatt tiegħu fuq il-pajjiż għaliex dak it boils down to that. L-impatt tiegħu fuq il-pajjiż x'inhu? Jiena qed illi llum jekk xejn l-ikbar aħbar tal-ġurnata hija li l-Kummissjoni Ewropea qed tikkonferma eventwalment issa se tkun qed tgħidha bl-iswed fuq l-abjad 15 oħra illi dal-pajjiż se joħroġ mill-excessive deficit procedure. X'qalet ukoll il-Kummissjoni Ewropea? Qalet illi s-sena l-oħra kien hemm 10 pajjiżi illi kellhom id-deficit iktar minn 3%. Sas-sena d-dieħla dawn se jiżdiedu għal 13. Iżvir nofs l-Unjoni Ewropea ser tkun fl-excessive deficit procedure. Mela fil-waqt li d-deficit staħat ieħor di kbira ta' fil-waqt li d-deficit staħat ieħor qegħdin jiżdiedu jiena ftit tal-jimilu jew ġimgħat ilu ħalli nkun iktar preċiż noħroġ hemm barra u ngħid b'dak li qed jiġri minħabba il-kriżi tal-Golf Arbi dal-pajjiż se jkollu jħallas 100 miljun euro ieħor f'sussidi tal-enerġija. U llum toħroġ il-Kummissjoni Ewropea u tgħid li mhijiex inkwetata fuq Malta. Li mhijiex inkwetata fuq Malta, anzi tikkonferma li d-deficit tagħna se jkompli nieżel. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar il-Kummissjoni Ewropea tagħmilli l-intervisti lili ta' kull sena, jiġifieri ir-riżultat tal-lum abbażi ta' intervista li saret lili u numru ta' affarijiet oħra madwar 4 ġimgħat ilu qabel bdiet il-kampanja llum toħroġ il-Kummissjoni u tgħid dal-pajjiż id-deficit tiegħu tajjeb 2.2 is-sena l-oħra. 2.2 is-sena u se jinżel 2.1 is-sena d-dieħla. Jien ċert illi l-figuri se jkunu bil-ħafna ħjar minn hekk. Ma tajdu għan-nazzjonalisti ħabba costings u mhux costings, il-manifesta kon kemm jiswa flus? Se nerġa' ngħidlek. Jien qed ngħidlek fl-aħħar mill-aħħar. Jiswa kemm jiswa dal-mobile, jiswa kemm tiswa din it-tazza. Id-deficit fl-aħħar tas-sena se jkun dak illi qed ngħid. Issa xi ħaġa li m'għamilx il-Partit Nazzjonalista jiena l-aktar li interessani u meta qbad 3 miżuri biss jien x'qatt ngħid meta għamilt biċċa eżerċizzju. Qatt nieħu l-manifest sħiħ tal-Partit Nazzjonalista m'għandix għalfejn. Qbad l-iktar 5 miżuri illi kienu spjegaw sa dak iż-żmien illi kienu sostanzjali u għedt dal-5 miżuri ser jispiċċaw id-deficit ta' pajjiżna jieħduh lil minn 3%. Ħadd ma rribattini. Iver illum hawn l-opportunità. Il-m'għandniex għalfejn nidħlu fuq il-manifest kollu tal-PN fuq dawk il-5 biss. Fuq dawk il-5 biss. Jienet daw se jieħduna lil minn 3%. Ġifieri oħra. Għalfejn in-numri tagħna huma kredibbli. Għalfejn. Ġifieri ma ddejjaq xejn ngħidhom qabel kampanja elettorali. It-tieni. Waqt pandemija. Ma m'intux kun negattiv iżejjed fuq il-proposti nazzjonali. Mela, anzi punt tajjeb da, nħalli n-numri. Il-kwistjoni ta' jekk hux negattiv jew le. Min mindulaw li wieħed jassessja n-numri. Jien għandi 41 Jerome. Kemm skużi? Tajjeb, mela kważi kollha tal-istess età, għedna u pjaċir. Karmenu nara iktar. Imma l-koll niftakru f'kampanji elettorali tal-passat il-partiti kienu jiġu masura fuq il-numri. Ma ninsewhomx daw l-affarijiet u kien ikun eżerċizzju tajjeb. Hekk għandu jkun. Hekk iva. Għaliex? Għaliex faċli jien kulħadd iwiegħed kollox il-kulħadd. Imma fl-aħħar mill-aħħar daw
mhux mill-kaxxa tal-pajjiż jridu jiġu. Mela jien nista' niġi hawnhekk quddiem il-kamera u ngħid illi bil-proposti tagħna da se jkun it-tragward finanzjarju ħadd ieħor ma milix. Dik jara huma. Imma li wieħed allura jisħaq fuq ir-responsabilità finanzjarja hija essenzjali Illum hemm realtà ta' Unjoni Ewropea illi jekk tkun taħt 3% u ma tikkorreġix l-isbilanċ tiegħek tiġi għalik U jiena għalfejn dak kien importanti li nagħmlu. Għax irid nissalvagwardja. Ħaġa waħda biss ħansemmi, is-sussidi qed nagħmlu fuq dawlu l-ilma. Kif ħadd tafur grad li kienu fil-gvern ħajneħħuhom daw? Għaliex jekk. Jekk weduhom ħajżommuhom qalu Le. Is-sussidji ser jibqgħu hemm. Ċara. Tista' twiet. Is-sussidji ser jibqgħu hemm. Ċara. Iwa ma interrompejtekx, ma' paċenzja. Kompli. Ma xettejt, ħaġa mhux minn. Issa ma tirbattija. Issa ma tirbattija. Tista' twiet kollox, taf kemm hu faċli li tiġi u tgħid ħafna affarijiet. L-iktar ħaġa faċli, iktar faċli milli tixrob dal-ilma. Imma fl-aħħar mill-aħħar li jgħod huwa kif tagħlaq is-sena finanzjarja tiegħek. U jien dejjem qatt attent. Jekk kienx pandemija, jekk kienx il-gwerra meta r-Russja invadiet l-Ukrajna, jekk kienx il-kwistjoni meta kien hemm il-gwerra fil-Vant Nofsani, id-deficit ta' pajjiżna baqa' nieżel sena wara l-oħra. U dik hija importanti għal numru ta' affarijiet, imma l-aktar ta' falfejn, ira li jekk titlef il-kredibilità mal-Unjoni Ewropea, l-ewwel ħaġa li jiġu għaliha huma s-sussidji. Di għala tellajta fi klip jiena wkoll il-kollega tal-Onorevoli Karwana Xilja, kollega Delija kien qal. Il-Gvern Laburista se jkollu eventwalment neħħihom għax ħadd tiġi għalih il-Kummissjoni Ewropea. Ma neħħejnihom xi raġuni waħda. Ma setgħetx l-Unjoni Ewropea tobbligana li nneħħuhom għax qed isma'. Naqblu li l-importanti illi aħna nilħu l-miri, ir-risposta minnaħa tal-Kummissjoni iva. Mela tuni ċ-ċans nilħaq il-miri. U bħal ma ntukom kelma tarġil aħna, żommu l-kelma tagħkom illi tħalluna nkomplu b'dak li qed nagħmlu. Aħna lħaqna l-kelma tagħna l-miri u bqajna biex inkunu ferma jidrin delija wkoll, għallek inti l-gvern qed tara samniedek ma taf se jiġri bil-gwerra li hemm fir-reġjun tal-Golf. Kif tista' twiet inti allura kwa taf x'inhu ġej? Għaliex. Ma semmejtx id-dejn, Ministru, għandna rekord ta' dejn. Sambat niġu għalija. Jekk tit nista' mela, niġu għal din. Għaliex qed ngħidlek. Għaliex qed ngħidlek. Mela jiena qed. Profeta, fimni qed ngħidlek? Mela. Jiena qed u jgħat on record u se nerġa' nirrepetiha hawnhekk għax m'għandix problema li nirrepetiha illi dan il-pajjiż għandu tal-inqas cushion ta' 250. Issa. X'għamlu bjond 250? Bil-mod. 1% ta' ġid nazzjonali. Bil-mod. Meta r-Russja invadiet l-Ukrajna, l-iktar li tela l-kont kien 350 miljun euro fis-sena. Tajjeb? Issa. Mela llum b'dak li qed nofqu l-150 se jidħol 100 miljun euro ieħor, 250. Tal-inqas jibqa' 250 oħra li jiġu 500 miljun. Issa, il-mod kif taħdem l-ekonomija dinija taħdem illi li kieku l-prezzijiet ikollhom jitilgħu sem se jkun hemm dak li tissejjaħ demand destruction illi id-domanda waħda tikrolla. Għaliex se jsibuha diffiċli l-ekonomiji dinjin ilaħqu ma' dawk il-prezzijiet, mela jien naf illi għandna kuxin biżejjed biex nilħqu għal dik iż-żiedek is-seħħ u għalfejn importanti li nilħquha u nagħmlu minn kollox li nagħmel. Meta kien hemm il-kriżi fl-ewro, tajjeb, Draghi kien qal we do whatever it takes. U l-istess hawnhekk għaliex bħal f'kollox fil-ħajja iktar faċli li tkisser minn li tibni. Issa, id-dejn, ma nafx iktiċi wieġbek. Ħaniġu għalih. Għax m'għandix problema mela, ħaniġu għalih. Mela, David. Tużi? Le, mhux staqsini. Ħaniġi għalih. Mela, David, il-Labor jgħid imma il-PN x'kredibilità għandu jmexxi l-ekonomija meta fi kriżijiet inqas milli kellna fl-2008 mhux talli ma s-sikka ċintorin talli tefa' l-piżijiet fuq il-familji u n-negozji. Ġifieri il-votant hemm barra. Qed iħares lejk u lejn Ġerom. Qed jgħid. Ma stajx tgħid aħjar, Glenn. Qed jgħid. Ħares lejha u lejn Ġerom, aħna nħarsu lejn il-futur. Mhux lejn il-passat. Imma dak li kol jiena migdum in-nazzjonalisti, jiena migdum in-nazzjonalisti. Importax. Mela on record għadu kif qalinna l-Ministru Klejt Karwana għamel press conference
minn għalijek Ministerja żbad tliet xhur ilu u tagħna l-forecast ekonomiku 22 ta' April. 22 ta' April, mela xahar ilu, però qabel l-elezzjoni dak li niftakar ċar. Sewa, u għalinna l-forecast ekonomiku. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet saqsuh din tinkludi it-trasport tal-massa u għallhom le. Naqblu li fil-manifest elettorali hemm it-trasport tal-massa. Jiġifieri, jew mhux ħassir it-trasport tal-massa, jew inkella ħajmur żmerġ fit-targets ekonomiċi tiegħu. So, jiġifieri dak huwa meta n-nies iħarsu lejn il-kredibilità ommenu ta' dak li għandna, però jitkellem dwar l-Unjoni Ewropea. Tajjeb aħna nirrikonoxxu, aħna ma nagħmlux bħal ħadd ieħor li jarmi lin-nies bħalma għamel il-Prim Ministru Robert Abela waqt id-dibattu tal-SMEs għal kellima tal-oppożizzjoni baħ sejħinna, aħna nirrikonoxxu il-ħidma tiegħek, proset ta' ċertu affarijiet li tagħmel ma naqblux f'kollox u nemmnu li nistgħu nagħmlu aħjar. Però n-nies ma narmhomx fiż-żibel. Li rid ngħid iktar, l-Unjoni Ewropea qed tgħid li mhix inkwetata, però n-nies inkwetati. In-nies inkwetati bl-overpopulation. Forsi l-Ministru li jifhem ħafna fin-numri jgħidilna kemm se tiżdied l-overpopulation. Jiġifieri biex nirrispondi l-mistoqsija tiegħek, aħna qed inħarsu lejn il-futur mhux lejn il-passat. Ħadd ieħor aħna David, jiena mikdum in-nazzjonalisti. X'ħadd tgħidlu? Nħarsu lejn il-futur? Mela, darba 2-3 fejn naqasna għadna l-inqasna u tlabna apoloġija. Aħna tim ġdid madwar Alex Borch. Alex Borch illum il-ġurnata huwa żagħżugħ li l-Partit Laburista qed jippruvaw. Ma żon, skużi. Le, sinifti. Qed minn ta' qablek ġifieri, għax inti għad li. Wejja, mhux qed jagħmel. Qed ngħid li aħna qed inħarsu lejn il-futur. U ħadd ieħor moħħu biss fil-passat. Dak kien żball li kien jagħmel Partit Nazzjonalista wkoll fl-2013. Issa qed jagħmlu l-Labor għax l-affarijiet jinbidlu. Aħna pożittivi inħarsu lejn qudiem. Okej, mela, Karm. Okej, ekonomija tkabbir ekonomiku, meta taqgħod li hija baxxa, hekk mhux tħoss l-inqas l-Unjoni Ewropea, imma n-nies hemm barra hija. Qed iħossuhom fgati min-nies. Traffiku f'kull ħin tal-ġurnata. Prezzijiet tal-proprjetà mola smewiet, l-indeċiżi jgħidu hi. Il-Labor huwa da u l-PN huwa da. Jiena ħadd minnhom mhu ħajraħas il-prezz tal-proprjetà, ħadd minnhom mhu ħajamel hekk u jneħħi traffiku. Jiena neħel kont għadni u nibqa'. Xi twieġeb għalija? Mela, grazzi ħafna. L-ewwel il-viżjoni tagħna, l-programm tagħna huwa mibni anki fuq konsultazzjoni wiesa li saret man-nies. Waħna konxi li għandna ċertu sfidi bħala pajjiż u il-manifest elettorali idur mal-bżonnijiet tan-nies. Jiġifieri int Malta mhuwiex slogan imma huwa propju programm ta' ħidma. Huwa ċċentrat madwar il-bniedem u di toġobni ħafna li aħna nkunu miegħek f'kull pass. Jiġifieri jekk inti student, jekk inti żagħżugħ, adolescenti, ħireġ anki mill-bankijiet tal-iskola u ħatibda business, hemmhekk qed nipproponu li l-gvern ħajkun miegħek billi ikollok mentoring, billi jkollok anki ħelsin mit-taxxa fuq l-ewwel 30,000 euro fl-ewwel 3 snin. Jekk inti ħatibni familja tiegħek. Jekk inti ħajkollok anki aktar minn wilt wieħed biex anki tkabbar id-dar tiegħek. Ħajkollok aktar ħin mal-familja billi jkollok parental leave u żidiet oħrajn fejn għandu x'jaqsam il-leave. Jiġifieri dal-programm elettorali huwa mibni fuq il-kisbiet li għamilna f'dawn l-aħħar snin, imma fl-istess ħin ukoll jindirizza il-bżonnijiet tal-lum u ta' għada tan-nies. Jiġifieri jekk inti tissemmi ċertu sfidi li aħna għandna u ċertu sfidi li għandna llum huma wkoll frott is-suċċess. Infakkar ftit, mhux biex imur fil-passat, imma biex wieħed iqabbel, għax importanti li wieħed iqabbel. Jekk aħna uritna sitwazzjoni ta' 8,000 ruħ qiegħda, 8,000 Maltin u Għawċin, mhux qed nitkellmu fuq barranin. Illum l-isfida tagħna hi li għandna fost l-inqas rata u dik hija tajba, ħafna li hija tajba li għandna fost l-inqas rata ta' nies jirreġistraw għax-xogħol, imma barra minn hekk tant inħolqu opportunitajiet ta' xogħol li ovvjament kellhom jiġu nies li aħna nirreferu lihom xi kultant anki b'mod dispreċċattiv ċertu nies, persuni li ġew minn barra minn Malta biex jaħdmu. U allura il-fatt li l-ekonomija tikber u ħolqot il-postijiet tax-xogħol, naturalment kien hemm eżiġenzi fejn inti trid aktar persuni biex jaħdmu. Issa, il-pjan tagħna x'inhu? Il-pjan tagħna huwa li nirrikonoxxu li l-ekonomija kibret. Immissa għandna l-lussu li kważi nażlu koll investiment li jsir dal-pajjiż u qed nimmiraw li konna investiment ta' aktar kwalità. Mhux għax dak li kellna sissa ma kienx ta' kwalità, imma aktar milli jkun xogħlijiet li joħolqu
il-bżonn ta' ħafna aktar nies dak li jissejjaħ labor intensive qed immorru għal investimenti ta' kwalità. Ħantik eżempju prattiku ħalli ma taħsibx li tinkun inarja, pereżempju. Dur li ftit magħha, imma insomma. Le, issa mbagħad naturalment jekk inti ma tkun sodisfatt, erġa' saqsini u nipprova ma ndurlekx magħha ma tgħidli inti. Pereżempju, ftit tal-ġimgħat ilu kellna investiment fil-qasam tal-Mette. Il-Ventiv. Mela, din hija investiment fil-qasam tax-xjenza u t-teknoloġija. U hemmhekk, apparti l-miljuni kbar ta' investiment, 150 miljun, imma anke l-ħolqien ta' xogħol ta' 250 post ta' xogħol li huma ta' ċertu livell ta' ċertu kwalità li aħna rridu nippreparaw l-tfal u żgħażagħ tagħna għal dawn it-tip ta' xogħlijiet. Kellna investiment aktar riċenti tal-ST li hawnhekk qed nitkellmu fuq Smart Factory li allura fil-waqt li l-ST se tirdoppja il-kapaċità produttiva tagħha imma ma jfissirx li ħadd irdoppja n-numru ta' ħaddiema. U hemmhekk tista' toħloq ukoll opportunitajiet għall-istess ħaddiema li qegħdin mal-istess kumpanija billi huma wkoll jingħataw upskilling tal-ħaddiema. Naturalment hemm investimenti oħrajn, però dak li semma il-kollega tiegħi Clyde Caruana llum huwa importanti ħafna fejn għandha x'taqsam iċ-ċertifikat li qed ittina l-Kummissjoni Ewropea. Kenna numru ta' ċertifikati li jfisser li dal-gvern xi ħaġa tajba għamel. U ċ-ċertifikati li kellna mingħand credit rating agencies ma nistgħux inwarbuhom. Għax aħna pajjiż qed ikollna il-upgrades. Pajjiżi oħrajn qed ikollhom downgrades. Mhux qed insemmi l-passat, qed insemmi dak li qed jiġri llum. U l-Kummissjoni Ewropea wkoll tat vot ta' fiduċja ta' x'qed isir f'dal pajjiż, naturalment, grazzi għal kull min jinvesti, grazzi għal kull min jaħdem, imma hemm ukoll grazzi oħra għal min qed imexxi. Mela Ġerom, il-popolazzjoni semmuha tajjeb, imma fost il-proposti li semmejtu intom li tinħolo awtorità tal-popolazzjoni illi tara s-suq x'għandu bżonn fost oħrajn sabiex tirregola n-numru ta' nies li jitlu f'Malta. Bħal ħafna nies oħrajn jiena segwejt ukoll id-debate li kellu Alex Borch ma' Robert Abela qudiem in-negozji saru medji u inti kont hemmhekk għax mhux rajtin. Da għallhom fost oħrajn illi jisma' ħna nilkun fast track anzi għax mhux ngħidu kollox in-negozji għandhom l-ikbar ġeħ ta' rasi nuqqas ta' ħaddiema. Da jħorġ minn diversi tħarriġiet li jsir. Alex Borch qal li l-PN rajt li sow se jkun hemmhekk għalihom billi fost oħrajn jagħmel fast track tal-permess il-ġodda tal-ħaddiema barranin. Spjega li ftit. Ħadd naqsuhom, ħadd ġibu oħrajn, ħadd aġluhom. Ankun qed nispjegalek. Ejja nifhmu fejn qegħdin biex naraw il-fejn iridu morru. Qegħdin f'sitwazzjoni fejn il-politika ekonomika tal-gvern kienet ibbażata fuq il-konsum sfrenat mingħajr valur miżjud. Ibbażata kważi biss fuq il-kwantità u tinjora il-kwalità. Kien hemm tkabbir ekonomiku imma ċert illi dak ma kienx wieħed sostenibbli. U dak mhux aħna biss qed ngħiduh illum nieħu gost li anke membri tal-gvern qegħdin jaqblu magħna dak li aħna mhux il-bieraħ jew l-bieraħ tlula, imilna snin ngħidu nisħu u ninsistu illi tajjeb li jkun hemm tkabbir u naqblu mar-rata ta' tkabbir imma dan irid ikun wieħed sostenibbli. Kemm ilna ngħiduha dak iż-żmien kienu jinjorawna x'kultant jiddeħku bina llum ġew jaqblu magħna ma' dak li qal il-Partit Nazzjonalista. Għalfejn qed ngħidu dan? Għaliex ironikament fl-iktar pajjiż li diġà kien densely populated fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea by far, il-fatt li inti tibqa' żżid u żżid il-popolazzjoni mingħajr ma tippjana, mingħajr ma tinvesti, partikolarment l-investiment kapital fl-infrastruttura tagħna u investimenti anke fuq smoħrajn. Bla dubju dan ħalla piżijiet kbar fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies. U nistgħu nsemmu wħud minnhom jiena viċin tan-nies, viċin tagħkom bħal sħabi ndur inħabbat il-bibien ma neqafilx f'xi uffiċċju jew f'xi torri ta' lavorju u nista' nifhem il-weġat u l-isfidi li intom tiffaċċjaw. Iwa traffiku kull ħin. Illum qabel kont fuq programm ħalluqa biex tlaqt minn ħall-qormisa ħalluqa traffiku l-ħin kollu biex ċejtaw traffiku l-ħin kollu, kull ħin tal-ġurnata. Il-kwistjoni tal-iffullar fl-isptar, is-servizz huwa tajjeb insellem lil healthcare professionals, imma l-iffullar fl-isptar nies idumu sigħat sħaħ jistennew bomma u missieru hemmhekk biex ituhom solta. Dik ir-realtà. Inti Ministru, kif ħassolvihom imma dawn? It-tniġġis fl-arja ġej għaliha, tini ċans. It-tniġġis fl-arja, il-qtuħ tad-dawl. It-tranax fil-baħru ħafna sfidi oħrajn li ġejjin kważi kollha minħabba l-politika ekonomika tal-gvern
illi ma pjanax, li ma ħasibx li ma investix biżejjed. U dak huwa fatt. Issa, dak li ħajamel gvern ġdid nazzjonalista ġalla darba li nataw il-fiduċja, dak illi fit 13 sena, biex il-gvern ilu 13 sena hemm, ma milx. U ċoe, illi jkun hemm carrying capacity study serju li nippubblikawh biex mhux biss inkunu nafu kemm ħad iżdied il-popolazzjoni imma l-investiment paru passu illi rid isir. Dan il-gvern sal-lum ippermettili. Permettili. Fejn? Jobs Plus, identità. Ġibulna carrying capacity study li sar. Kemm ħad iżdied il-popolazzjoni sa 2050 forsi tista' tgħidilna jew jgħidilna Clyde Caruana, kemm ħad iżdied sa 2050 u x'investiment paru passu jrid isir biex naturalment nilħqu għal dak l-ammont ta' persuni li ġejjin. Fejnhom daw l-istudji. Jekk għandek ippubblikhom. Jew il-Ministru jista' jurihomna. Ma jsirx carrying capacity study fully fledged, mhux veru. Isma' jekk nistanzi xi ħaġa. Mela, sorry David. Mela. Ma ġibniex kif qed naqsuhom, ma ġibniex. Kif? Li ħankunu qed ngħidu. U l-NSO, inti taf iktar minni. L-NSO m'għandix forecast, imma għandha forecast. Taf x'inhu carrying capacity. U mela ma nafx x'inhu, imma għandha forecast ta' kemm. Ħu paċenza, li toħroġ l-NSO u hija li nis ngħidulhom il-fatti kif inhuma. Mhux li toħroġ l-NSO li għandha żgur, mhux li toħroġ. Ħu paċenzja. Dak li toħroġ l-NSO mhuwiex carrying capacity study. Toħroġ li għandha hija ngħidlek. Sallum il-gvern ma milx u ma pubblikax carrying capacity study serju u tal-livell. Tarom iċ-ċifra l-Kummissjoni Ewropea tarom id-bassir tagħhom taraħ. Carrying capacity study kollox nara jien. Kollox nara. X'inhu? Għajdilna sa 2050 kemm ħajkun u l-investiment paru passu f'diversi oqsma biex intaffu l-isfidi illi dik iċ-ċifra tina. Kemmi, forsi tista' tgħidilna. Tgħidilna xi ħaġa oħra fuq din. Mela, ovvjament inti ma tistax tara proposta waħda tal-Partit Nazzjonalista u tħalliha hekk, f'iżolament ħanwieġbek tieni ftit ċans. Mela aħna qed ngħidu l-ekonomija. Ma tistax inti jitla fil-gvern il-PN jew switch. Unwaqfu jekk hija bbażata bħalissa fuq hekk ma tistax waqafha. Mhux ħanatu xokkijiet. Aħna gradwalment ħanbidlu d-direzzjoni tal-ekonomija. Però x'inhi s-sitwazzjoni preżenti bħalissa? Ħansemmi biss proposta waħda tal-Partit Nazzjonalista li bħalissa tal-gvern totalment nesa u injora. L-Immigration Appeals Board. Mela dan l-Immigration Appeals Board aħna bħalissa ninsabu f'sitwazzjoni sewwa illi hawn ħafna persuni third country nationals illi għandhom il-permess irrifjutat għaw madwar 4,000. Sewwa għandhom il-permess irrifjutat, qegħdin quddiem l-Immigration Appeals Board, ilhom sentejn tlieta jistennew daw suppost qegħdin hawnhekk mhux suppost qed jaħdmu. Naħseb tirrikonoxxi li qed jaħdmu illegalment, dik hija l-proposta sewwa li nagħtu l-investiment neċessarju biex m'għaddu mhux 3 snin nistennew appell għas il-qorti m'għaddum 3 snin tistenna appell illum il-ġurnata. Iktar effiċenza. Jiġifieri iktar effiċenza dik tiġi indirizzata minnu fih. U mbagħad ninvestu f'min verament għandu bżonn, pereżempju fil-qasam tas-saħħa. Naraw illi nagħtu stipendju daqs il-minimum wage għal min irid jidħol. Għatlek minuta ma ħatlek. Sorry kemm insaqsi punt żgħir. Inti rajt il-carrying capacity study li għamel il-gvern. Għax jien ma rajtux. Jiena mhux hekk għatlek. Jiena għatlek li n-nessu jkollha dokumenti interni li ma jkunux pubbliċi. Li konvint li tgħidlek kemm tbassal li tikber popolazzjoni. Issa Ministru. Jien ma tlekx li ma rajthom jien, Ministru. Toqgħod tajt in-nazzjonalisti m'għandhomx pjanijiet mhux naf jien. Jakkużaw li inti l-arkitett il-persuna li fqajt il-mata l-barranin? Jakkużawni b'ħafna affarijiet. Sa waħda li mhix akkuża fatt però. Jiftaħar biha, huwa fatt li jiftaħar biha stess. Dak il-punt di vista punt pertinenti u li jagħmlu sew nistaqsuk, imma is-sena d-dieħla, 5 snin oħra, 20 sena oħra, b'kemm ħankomplu nikbru. Jekk inti qed timbotta policy ekonomika li timporta l-ħaddiema barranin. U naħseb mistoqsija pertinenti. Kemm, meta u fiex ħin. Tajb, mela ara. Jiena ili nisma' mill-Partit Nazzjonalista fuq il-kwistjoni tal-ħaddiema barranin. Għal dawn l-aħħar 3-4 snin. Kollega Delija l-aktar li jitkellem fuqha. Kan nies qed jitkellmu bonsom. Ma jimpurtax. Mela allura inkun nippretendi illi la kulħadd jipprofessa b'dak il-mod ma nismax li l-kap tagħhom it-tlieta li għadda fid-dibattitu jgħid għax aħna rridu naraw li l-popolazzjoni tikber b'mod sostenibbli. Mela kif tikber? Permettimi. Jiġifieri jien kon nippretendi li la tkun ilek tikkritika xi ħaġa ma tgħidx li tikber b'mod sostenibbli.
Jiġifieri nkunu ċari imma għax il-lobby l-kliem in-nies jarfuh. Jiġifieri jekk inti kontra xi ħaġa jew xbajt tgħid fuq dik ix-xi ħaġa għax il-gvern qed jagħmel hekk, il-gvern qed jagħmel hekk, il-gvern qed jagħmel hekk, għax imbagħad inti stess jekk tkun kredibbli man-nies tgħid li l-popolazzjoni tkompli tikber b'mod sostenibbli. Jiġifieri jekk xejn dak l-istatement kien falsa stikka kbira. Issa ħaniġu għall-mistoqsijiet li saruli, kemm se tikber ma tikbirx. ċifra, Ministru. Ara. Naħseb jiena kulħadd drani minn qed isegwina, illi meta jkolli ħsieb u nemmen fih għal ġid tal-pajjiż, anke kif ikun kontroversjali, ngħidu. U barra kulħadd jaf. Illi meta ħassejt il-bżonn li kelli nitkellem fuq dan is-suġġett, tkellimt. U għaddak li naħseb. U l-gvern aġixxa. Perfetti, maħniex. Minnu mis-sema l-isfe perfett. Imma l-gvern aġixxa u qed nibdew naraw issa illi qed nibdew inbidlu d-direzzjoni ekonomika tagħna l-mod pereżempju ta' kif nagħtu l-inċentivi u se nidħol fihom. Imma kif spjega l-kollega qabel, Carmelo, qal il-isma' iva. L-inċentivi se tibdew morru sabiex nattiraw f'pajjiżna investiment li jkollu bżonn iktar kapital u teknoloġija milli nies. Issa. Wara 13 sena. Bil-mod. U daw il-tħassibiet mhux ngħidhom jiena biss, imma anke nis-servi se joħorġu. Mela jiena b'xi mod qed ngħid li da mhux minnu, jew b'xi mod qed nipprova nċekkina l-affari, qed ngħidlek 3 snin ilu jiena stess ħriġ l-iktar wieħed. Min jaf kemm kien hemm il-kollega qalu li klajt da xrid tgħidha. Ma kont naf illi dak li qed ngħidu għal ġid tal-poplu sabiex il-gvern jaġixxi aktar ħalli mmorru f'direzzjoni fejn din l-ixju li qed jitkellmu fuq għan-nies nindirizzaw bl-aħjar possibbli. Issa, semmejt li in-numru kemm se jkun hawn nies. Mistoqsija pertinenti, Mela, l-idea hija kollha illi kemm jista' jkun it-tkabbir fin-numri jonqos illi wieħed jgħid li għada se jkun zero mhijiex realistiku. Mela dak li qed jagħmel il-gvern u nisimgħu numru ta' employers u anke min jirrappreżentahom li jergru isma' għax qegħdin tafsu, mela li qed jiġri tafas fis-sens illi tikkontrolla n-numri. Mela li qed jiġri huwa li l-gvern bil-mod ħalli anke l-employers jibdew jidraw l-isma' jekk jiena rrid noħloq xi ħaġa, nikkrea xi ħaġa, jaf li se jkun diffiċli nġib il-ħaddiema. Mela minflok irrid nikkrea bit-teknoloġija jew b'modi oħra. U għalhekk bdejna nagħmlu dawk l-inċentivi kollha, mela bil-mod irridu nibdew nistradaw il-pajjiż ħalli xorta jikber. Xorta joħloq il-ġid, imma dak il-ġid joħolqu permezz tat-teknoloġija flok bin-nies. Jiġifieri, jekk qabel dan il-pajjiż in-nies kienu qegħdin jiżdiedu bil-15,000 10,000 fis-sena, dawk in-numri bil-mod iridu ikomplu jinżlu ħalli l-popolazzjoni tagħna tistabilizza ruħha. Nista' nħura minuta 15,020 is-sena d-dieħla kemm ħajkbru? Il-numru ta' ħaddiema bħalissa li qed ikun hemm domanda lihom mela, di xi ħaġa oħra. Għax jisna nġibu n-nies. Jisu dal-pajis iġib in-nies, il-pajis. L-employers. Le, mhux dawra durella. Carrying capacity study ma milx. Tiħċans. Issa jaraw ma taf x'inhu carrying capacity. Tażgulli dak li intom ma milx fil-13 sena ħanamluh. Ħanejt waħda, sa vera di forsi ħadd weġġek. Ma tuħux għalik. Kieku taf x'inhu għamiltu inti. Ma taf x'inhu. Skulli nafu ħadluħ u nipublikaw ma mlitux dak li ma mlitux intom. Aħna namluħ u nipublikaw. Kintom fi 13 sena ma mlitux. Nirrispettaw in-nies, ħudu paċenzja. Kalm. Ma tantx taddattax hawn nisa tiġġaw Ġero, please. Kalm. Ara. By the way, bejn Carm hemm rispett kbir jaf. Ħajkolli ngħidha di għax in-nies jiena u Carm ftit tal-ġimgħat ilu konna ftit qabel kampanja konna msifrin l-OECD Pariġi plenarja
U it-nej li aħna ħdimna flimkien favur Malta u għamilna isem tajjeb għal Malta f'dan il-kuntest. Ma tajb li ngħidu, ma xi jarawna Jiena naturalment aħna nitkellmu fuq proposti elettorali, nitkellmu fuq minn fejn tlaqna aħna bħala gvern 13 Ma jsir argument li noqtu għandhom, ma saltu għandhom. Le, daka mhux il-kwistjoni. Aħna li ma ħloqniex huwa l-qatt. Aħna writna sitwazzjoni ta' qatt f'dal pajjiż. Issa, l-ewwel azzjonijiet ta' gvern Laburista way back kienet li joħloq ix-xogħol. U x-xogħol inħoloq. Issa mhux qed nidħol kif inħoloq u ma nħoloqx fis-sens li daħħalna l-fiduċja, tajna l-inċentivi. L-iktar ħaġa li ġabet stabilta kien il-prezz tal-enerġija. Mill-2014 sal-lum il-prezz tal-enerġija, ġifi dak li tħallas il-kont tad-dawlu l-ilma, għadu l-istess. 25% roħsa l-familji u n-negozji u daħħalna l-istabilta. Mela dak li jkun, speċjalment minn ħajinvesti, għandu s-serħan tal-moħħ jaffejqijat. Issa, jiena anki fil-Parlament u anki barra minnu. Fuq dil-ixxu tal-barranin u mhux barranin, dejjem tkellimt kif ħassejt li kelli nitkellem. L-ewwel nett. Meta nitkellmu fuq il-barranin, nitkellmu b'rispett għax dawn huma bnedmin. Għax xi kultant hemm ċertu persuni. Hemm ċertu persuni li jitkellmu, pereżempju jużaw kelma l-importazzjoni tan-nies. Inti timporta prodott, ma timportax persuna. Jiġifieri aħna meta fis-sittinijiet u fil-ħamsinijiet nimportaw bil-ġelu. Le, mhux bil-rispett kollu mhux hekk. Jiġifieri aħna meta fis-snin 50 u 60 li fejn sejjer. Il-Maltin telqu l-Awstralja u postijiet oħrajn esportajn tan-nies. Jew għax ma kienx hawn opportunitajiet u telqu. Issa llum l-opportunitajiet inħolqu għal Maltin u l-Awċin u nħolqu wkoll għal persuni li ġejjin minn pajjiżi differenti. Importanti ma jkunx hemm skjavitu modern. Appunt, hemmhekk naqbel miegħek. Li m'hemmx każijiet. Hemmhekk irdu noqogħdu attenti. Hemmhekk irdu noqogħdu attenti. Tafu bihom. Ġirhom, hemmhekk irdu noqogħdu attenti. Hemm każijiet ta' skjavitu modern. Permetti li ħalla l-argument. Jiġifieri nitkellmu, nistgħu ma naqblux, ma jimpurtax. Jiġifieri l-importanti huwa li il-kondizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema, irrispettivament hekk hux Maltin jew barranin, irdu jkunu kondizzjonijiet tajbin. Dika for granted, għandna noħduha, imma għandna naħdmu biex nassiguraw li vera għal kulħadd ikun hekk. Imma il-punt huwa li irdu nitkellmu l-ewwel b'rispett u allura ċertu lingwaġġ għandna noqogħdu attenti kif nitkellmu fuq u fil-waqt li nitkellmu fuq is-suġġett mela le. Imma irdu ngħidu kollox, irdu ngħidu wkoll li dawn il-persuni li aħna nsejħu persuni ħaddiema barranin qed jagħtu wkoll servizz. Mela mhux biss bħala klijenti fl-isptarijiet, imma bħala ħaddiema fl-isptarijiet li taw servizz lil anke per pazjenti Maltin. Nitkellmu wkoll fuq xogħlijiet oħrajn li jagħmlu li aħna drajna wkoll li mingħajr dawk is-servizzi li inti toqgħod id-dar u tistenna l-ikel ħafna minnhom barranin. Min jiġbor l-iskart. Aħna għal-grazzja talla, forsi l-aspirazzjoni tal-Maltin dejjem qed tikber u tajjeb li jkun hekk, imma mill-lest mit-tfal tagħna li jagħmel ċertu xogħlijiet lillum mihomx lesti li jagħmluhom. U jiena ikolli nagħti battuta l-sabna tal-oppożizzjoni fuq ċertu inkonsistenzi. Mela jitkellmu fuq l-overpopulation. Jekk inti titkellem fuq overpopulation, sinjal għandek in-numri. Mela, jekk inti tgħid il-popolazzjoni ta' Malta ma tistax taqbes il-500,000, jew inkella il-popolazzjoni ta' Malta plus il-ħaddiema barranin ma tistax taqbet ċertu numru, inkella tsemmix il-kelma overpopulation. Population density iva, u aħna bħala pajjiż dejjem kellna population density. Kienet 1350 sa ċertu żmien, illum qiegħda qrib l-1600, jiġifieri population density dejjem kellna, imma li titkellem fuq overpopulation ifisser Glenn li inti tista' tgħid tisma' il-popolazzjoni ta' Malta titkun tant u qabżet dak l-ammont. Dak sabna tal-oppożizzjoni ma jgħidunniex. U inkonsistenza tal-aħħar. Fil-proposti tagħhom qed isemmu anke li jkun hemm tl-isptarijiet. Illum diġà għandna issue. Il-ħaddiema li konna fl-isptarijiet tagħna u qed ikollna numru ta' ħaddiema barranin biex jagħtu s-servizz ukoll. Meta kien hemm mistoqsi xi ħadd mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista u qal li ħanġibu n-nies minn pajjiżi oħra, il-preżentatur qallu mela ħaġġib aktar ħaddiema barranin. U r-risposta kienet le. Issa jiena ma nafx kif tista' tgħid li ħadibni l-isptarijiet jew kemm ħajibnu qalu u ma jkollu 5 ma l-iktar u iktar għandhem bżonn ħaddiema. Ġbir naħseb da suġġett iva hemm bżonn nitkellmu fuqu u l-Partit Laburista fil-Gvern mhux jitkellem fuq u ma beda diġà jindirizzah. Imma nitkellmu b'ċertu mod u b'rispett ukoll għax fl-aħħar mill-aħħar nitkellmu fuq bnedmin bħalna. U hemm Maltin li qed igawdu wkoll, mhux biss mis-servizzi tagħhom, imma anki minn affarijiet oħrajn li aħna nafu li l-Maltin qed igawdu u anki jdaħlu euro x'kont se ngħid lira. Euro oħra addizzjonali mal-inkam tagħhom. Lira u tnejn daħlu l-Maltin minn fuq il-barranin.
Mela, ħammorru kollegament dirett ma' Luigi Sgendo li qed isegwi l-attività politika tal-Partit Laburista f'Raħal il-ġdid. Luigi, nsellimlek. Nsalmilkom Glenn Ukola u nsallim l-telespattaturi ta' TVM. Ninsab fil-pjazza ta' Raħal ġdid fejn ftit tal-ħin ieħor il-Prim Ministru Robert Abela se jkun qed jagħmel id-diskors politiku tiegħu f'din l-attività politika. Iktar aġġornamenti fuq is-sit elettroniku fuq il-bilettini tal-aħbarijiet. Intant intemm dan il-kollegament u ngħaddi l-linja lura lejn l-istudju. Grazzi. Grazzi Luigi, u minn Raħal il-ġdid ħammorru ħal-Balzan fejn hemm il-kollega Ferella Paċi li qed isegwi l-attività politika tal-Partit Nazzjonalista. Ferella, nsellimlek. Insellimlek Glenn, Iva, lejla l-attività tal-Partit Nazzjonalista qed issir fil-lokalità ta' Ħal-Balzan u l-attività tal-lejla għandha it-titlu niltaqgħu mal-kandidati ta' 8 distrett. Għalhekk minn ħin għal ieħor wasal biex jasal hawnhekk f'Ħal-Balzan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fejn mbagħad wara li ħajkunu qegħdin qed jitkellmu il-kandidati ta' 8 distrett f'isem il-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Partit Nazzjonalista jkun qed jagħmel id-diskors tiegħu. Ovvjament aħna se nkunu qed inżommukom aġġornati waqt l-aħbarijiet ta' 8 u tal-11 u anke fuq il-portal tvmnews.mt. Grazzi hemmhekk il-kollegi Luigi u Ferella Paċi qegħdin isegwu on the ground fejn qed isiru l-events politiċi mill-partiti maġġuri. Mela, David, fost il-kritika tajjeb li tagħmlu l-PN lill-Laberi illi fqajtu s-servizz pubbliku bin-nies tal-qalba u x'nafien. Issa, l-mistoqsija tiegħi hija di. Milli segwejt jien semmejtu xi 5 awtoritajiet ġodda biex ħatimlewhom daw. Mhux bin-nies timlihom. Mhux bħall-gvern xorta. Le, ma senna ftit. Mela. Semma għax di vera tajba tal-isptarijiet vera tajba. Mela għalfejn ħajinbnew l-isptarijiet. Għalfejn ħajinbnew l-isptarijiet biex tittaffa il-pressjoni fuq il-Mater Dei. Xi fisser dak? Jiġifieri jfisser illi ftit ħaddiema tal-Mater Dei ħajers u f'dawn l-istrarijiet. Ifisser ukoll imma li mhux ħanġibu ħaddiema li għandna bżonn, ovvja li ħanġibu, ħaninvestu nipprovaw fiż-żgħażagħ biex jitlu kemm jista' jkun fil-dak li għandu x'jaqsam affarijiet ta' saħħa. Għandna skema oħra, proposta oħra fejn qed nipprovaw inġibu nafu li għandna ħafna barranin qed jagħmlu ħaddiema Maltin li qed jagħmlu isem kbir barra minn pajjiżna, speċjalment fil-qasam tas-saħħa, u ħan nippruvaw nagħmlu inċentiva li jkun hemm 5 snin tax break biex jiġu lura Malta, imma l-Partit Laburista wkoll qed jipproponi li jibni isptarijiet ġodda, allura l-mistoqsija mhux xorta ma tkun mhux iva mhux bil-forsi li ħajkollok bżonn in-nies f'dawn l-isptarijiet, imma kif għadt l-ewwel id-direzzjoni ekonomika tibda tixxiftja. U jiena xtaqt il-Ministru jwiġibni l-ewwel domanda li għamiltlu. Mela, fit-22 ta' April għax issa għalinna d-data, għamel il-forecast ekonomiku tiegħu li ma kienx tinkludi il-Malta in Motion minn għalija għalhuwa sewwa l-Mass Transport, imma l-Mass Transport qiegħed fil-manifest elettorali. Se jiġri minnu da, mela allura jew il-Mass Transport mhux se jsir, ħanerġa' ngħidha jew nkella l-forecast ekonomiku se jmur żmerġ bi kbir. U t-tieni ħaġa, il-VAT fuq tar-ristoranti. Għalfejn qed tirreżistija daqshekk di, Ministru? Tar-ristoranti jriduha, il-Prim Ministru jrida, sħabek kważi l-maġġoranza jriduha u inti ma tridix. Għalfejn qed tirreżistija daqshekk? Nista' nistaqsik fejn għalhekk il-Prim Ministru jrida? Żgur li jrida, saqsi il-Ministru. Mela, Merini li ma jridix il-Prim Ministru. Merini. Merini. Ministru. Malta in Motion qiegħed parti mill-kost, tissemmi tantu financial forecast u kalkuli għax naf. Qiegħed hemm dik waħda u t-tieni tar-ristoranti. Jekk lej sirituha u qallek il-Prim Ministru jrida, għamil ilhom. Fidek. Jien Ministru tal-Finanzi responsabbli. Jien Ministru tal-Finanzi responsabbli. Nista' leħfef ħaġa f'da żmien ngħid li nagħlqu weda waħda nagħmlu, nagħlqu d-Dipartiment tat-Taxxa. Għalla ħadd ma jħallas taxxa f'dal pajjiż. Tix nagħmluha? Xi ħadd se jikkritika dik min nies mhux kulħadd jieħu pjaċir biha. Ejdli mbagħad kif se niffinanzjaw l-Istat u s-servizzi li joffri. Min għandi responsabilità illi dawk l-affarijiet li jagħmlu sens ngħidilhom li jagħmlu sens. Imma l-affarijiet l-oħra li jkunu responsabbli ngħidu li huma responsabbli. Toġob lil tar-ristoranti dik il-miżura m'għandix dubju. Irriduha m'għandix dubju. Hija responsabbli le mhijiex.
Le mhijiex. M'għandi xejn kontrihom. M'għandi xejn kontrihom, assolutament. Li kieku maħniex qegħdin nagħmlu dal-miżuri biex insostnu l-businesses. Jekk hemm persuna li huwa favur il-business huwa jien. Illa li x'kieku ma konniex nagħmlu dak li qegħdin nagħmlu fil-qasam tal-enerġija, kieku ma nagħtux l-inċentivi kollha li qegħdin nagħmlu u nkomplu ngħidu li ħanagħmlu iktar insostnuhom, imma jrid ikun hemm sens ta' ġustizzja soċjali. Illi taqbad 140 miljun u ttieħ il-sezzjoni waħda biss mhuwiex fair. Iġifieri tal-manifattura ma ntuhomx, iġifieri dawk li jbiegħu ma ntuhomx, iġifieri l-oħrajn ma ntuhomx jew naqbdu nagħtu 140 miljun euro l kulħadd. Mela f'din il-proposta jidher ċar illi jkunu tisiru ċertu affarijiet biex jintrebħu l-voti mingħajr ebda sens ta' responsabilità. Jien anke kikun hemm min jgħid li Ministru, imma kemm inti jibes, dak jitlob minni xogħli. Il-mument li jien ma nibqax hekk, naqbad nippakkja u mmur id-dar. Għax il-pajjiż ma jisħoqlux hekk. U kull meta dan il-pajjiż fortunatament kellu l-finanzi tiegħu li marru għal ħażin, il-poplu Malti huwa ċibata. Mela bil-fors noħodhom serjetà kbira daw l-affarijiet. U le, ir-responsabilità ma titlobx hekk, anke jekk dik tiswa xar voti, imma jien ċert illi hemm biżejjed nies ta' rida tajba jarawna d-dar illi huma aktar minn 10 u jgħidu l-Ministru sewwet jitkellem għax ma jistax f'dan iż-żmien naqbdu nwedu kollox lil kulħadd. Jekk il-pajjiż dik il-miżura ma jkunx jiflaħ għaliha jew ma toċċ għalih jew mhijiex ta' ġustizzja soċjali, ejja ngħidu dak li hu. U jiena ma noqgħodx niddejjaq li l-abjad ngħidlu abjad u l-iswed ngħidlu iswed. Iġifier meta kien hemm dik il-proposta ma kienx hemm għal ma klajt għalfejn tkellimt hekk. Ħawiex bukol tas-suċċessjoni, ħawiex bukol. Ħalli ma taħsibx li qed naħrab mid-domandi tiegħek, għal kollha mhuwiex bekk. Tas-suċċessjoni, mela għajn enġol tas-suċċessjoni. Tas-suċċessjoni sara kbir fuqha, nibdew minn hawn għax in-numri nafhom. Mela din tiswa 40 miljun. Apparti numri Ministru. Hu paċenzja, ma ntelfekx. Hu paċenzja. Hemm min-nies li qed tbiew il-proprjetà. Hu paċenzja ma ntelfekx. Hu paċenzja ma ntelfekx. Mela tellifnix, ma hu paċenzja. Tas-suċċessjoni jkun hemm 5,000 denunzja kull sena. 5,000 jiġifieri jkun hemm 5,000 submission kull sena. Issa, meta l-ħares qatt imutu l-ġenituri tagħna, aħna il-post tagħhom li nirtu bħala tfal dak ma nħallsux taxxa fuqu. Naqblu li dak ma nħallsux taxxa fuqu, ma nħallsux. Minn dal-5,000 denunzja nofshom hekk ikunu ma jħallsux ċenteżmu wieħed. ċenteżmu wieħed li hu wieħed ma jħallsux. Niġi issa l-kumplament. 1200 oħra, 1200 oħra minnhom iħallsu taħt l-1000. L-ammont ta' nies illi ħallsu iktar minn 10,000 taxxa tas-suċċessjoni, tajjeb minn dal-5,000 huwa 500. Kien hemm uħud fis-sena. Toddhom, skużi? Fis-sena u xejn. Fis-sena. Kien hemm uħud minnhom dawn waħdiet li ħallsu l fuq iktar minn miljun. Taf xi ġifieri tħallas iktar minn miljun li tkun irid b'40 miljun euro. Kemm hemm nies li qed jarawna li jirtu iktar minn 40 miljun euro. Jiġifieri hekk f'dan il-pajjiż issa se naqbdu l-slippery slope. Tajjeb, u mmorru hemm u nwedu kollox il kulħadd. Jien m'iniex les li nagħmilha. Malta motion? Jien m'iniex li nisamha. Il-Malta motion. Oħra di. Mela se niddeċidu f'dan il-pajjiż tajjeb, jew ħankunu fiskalment responsabbli. Imut papa jilħaq ieħor. Hu paċenzja, iva, imut papa jilħaq ieħor. Għax jien. Li ma papa ħajmut, sejku xinti jew Chris Bonnet. Hu paċenzja, ħalma titfallix kliem fħalqi. Hu paċenzja. Jien xogħol li nieħdu għal kuntlarju tagħkom b'responsabilità kbira. U żgur li nieħdu b'responsabilità kbira. Il għaliex fl-aħħar mill-aħħar jirbaħ min jirbaħ jekk nerbħu aħna u nerġgħu nirrikonoxxi tajjeb tiegħek. Hu paċenzja bija. Hu paċenzja. Ma narmix it-tajjeb u l-ħażin tiegħi jiġġudikaw in-nies. Jekk nerbħu aħna u nerġgħu mmur imbussu sali biex nieħu l-ġurament, fl-aħħar mill-aħħar dak il-ġurament ikun illi nagħmlu l-aħjar li nisa u l-poplu Malti wawċi. Mela jien dak kollu li għamilt f'daw l-5 snin kemm ili Ministru fuq il-kuxjenza tiegħi għandi li dak kollu li għamilt fl-aħħar mill-aħħar meta niġi biex norqod fil-għaxija, norqod moħħi mistrieħ. Norqod moħħi mistrieħ. Għax naf li dak li għamiltu skont l-aħjar abbilta li jien kapaċi. Fuq il-kwistjoni tal-Malta Motion, iddeċidu massa f'dan il-pajjiż. Jekk hux ħankunu fiskalment responsabbli jew le. Mhux ħaniġi fuq il-proposta tagħkom għaliex fl-aħħar mill-aħħar jinteressana x'qed ngħidu aħna. Jiena qed illi tragward tad-dejn ta' pajjiżna sal-2030
u jekk ikun għad baqa' ċans niġu għalih ukoll, se nerġa' neħdu lura għal dak li kien f'nofs snin design. Issa. Ifisser li biex nagħmlu dak il-proġett irridu nifqgħu pajjiż bid-dejn. Irridu nifqgħu pajjiż bid-dejn, hekk qegħdin ngħidu, jiġifieri. Mela, ir-risposta li kont tajt dakinhar lill-kollega tagħkom u tistgħu taraw inhi x'nikdeb jew le għax kienet irrekordjata, mela lura hekk nikdeb tmorru lura tfittxuha u taraw jekk hekk u ċert li qed hekk, dan li ħanejt issa kien illi jisma' il-pajjiż ikollu l-prijoritajiet tiegħu, il-prijoritajiet. U skont dawk il-prijoritajiet jaġġusta tajjeb l-allokament tal-finanzi tiegħu. Fl-ebda ħin mu qed ngħid imma li se nifqa' deficit jew ħanifqa' dejn. U xorta ma jistgħux isiru għal raġuni waħda, raġuni li jisimha Unjoni Ewropea. Mela, Ġerom, issa wieġeb. Dal-imbierek pjan ta' trasport li għandkom. Għamiltu sew li qajjimtu ilu wieġibkom, issa dikjaraw in-nies. L-istudji ta' konfejn. L-istudji hemm u l-Partit Nazzjonalista ħajjoħroġ iktar dettalji fil-fatanka il-kap tal-Partit Alex Borg kabbara. Ħajjoħorġu dettalji, il-kap Alex Borg ukoll qala. Issa, ħankun ċar, issa tuni ċans ħanwieġeb. Mela, jiena l-ewwel qed nieħu gost illi attakkan il-Ministru għall-Finanzi għaliex dak ifisser li jiena qed nagħmel xogħli. Naraw ukoll differenza ma waqqaftekx. Naraw ukoll differenza f'dan l-aħħar ġar qed nirreferi wkoll b'mod ġenerali mhux għal diskussjoni tal-lum biss. Il-ħabib tiegħi David semmija b'mod ċar. Aħna ma narmu l-ħadd b'differenza minn ħadd ieħor li kontinwament jattakka lil Alex Borg, rajna wkoll attakki fuq kollegi tiegħi, dik mhux l-istil ta' politika li jridu n-nies. In-nies bekk iridu n-nies ġdid, in-nies iridu li niddibattu naqblu ma naqblux niddiskutu l-idejat is-suġġerimenti u hekk għandu jkun, imma mhux li nattakkaw personali kif għamlu fuq Alex Borg u anke fuq kollegi tiegħi u l-attakki personali ġejjin minn fejn ġejjin u maħżiena. Imma dak li rajna f'dawn l-aħħar ġranet u dak huwa fatt. Li ma jsemmix il-Ministru għax il-Ministru jgħid li jaqbel lilu biss. L-ewwel neddi l-attitudni li jisu u biss kapaċi u biss jaf u ħadd ieħor ma jaf xejn inkluż ħabu stess. Ġranka fuq din ta' trasport u tajjeb li nfakru illi propju 4 snin ilu ftit iktar qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali kienu nefqu ma' €500,000 maqsum minn 20 direct order. Aremmek mettelhom xejn, ħallejthom iberbqu l-flus. Fejn jaqbillek u ma min jaqbillek tkun responsabbli, Ministru. Fejn jaqbillek u ma min jaqbillek tkun responsabbli, ħallejthom iberbqu ma' €900,000 f'marketing u propaganda fuq il-famuża metro. Fej tritoni, kien hemm min kważi ħaseb li bdiet il-metro, għaddit l-elezzjoni, il-metro osfrot untesiet, issa xġie l-elezzjoni, reġgħu tkellmu fuq il-mass transportation u issa ħarġet mod ċar illi laqset jaqblu fuq l-iktar punt fundamentali. Waħda mill-ikbar sfidi, Ministru, għax jien on the ground man nies ma ninqafilx f'xi uffiċċju jisni nibża min nies. Taf xi semmu ilek in-nies twaqqafniex ħanwieġeb. Taf x'qed jgħidu n-nies it-traffiku u waħda mill-ikbar pjagi sfidi li ffaċċjaw ta' kuljum. Dik ir-realtà. Dwar dan aħna għandna pjan ħarġu numru ta' punti u ħajħorġ iktar dettalji. Intom laqqas qegħdin taqblu ħajħorġu l-istudji l-kap għala ċara. Intom laqqas qed taqblu li jekk għandix issir jew le għax inti ma tridix. Chris Boni trida u l-Prim Ministru x'imkien fin-nofs. Sekonda biss. Dwar ir-responsabbiltà hemm punti oħra ma' Ministru għax irridu nitkellmu dwar dan. U jiena taf, Ministru, b'mod ġenwin, fil-Parlament u l-Parlament nitkellem, l-investiment huwa tajjeb, fejn hemm bżonn li tinvesti huwa tajjeb ħas-sussidji u dejjem qbilt miegħek u din tafa inti, però fejn kien hemm ħelgħut berbiq u inti taf ukoll u nuqqas ta' management u nuqqas ta' pjanar serju, hemmhekk kan nobli l-kull nitkellmu, semmejtlek daw u ftit eżempju ħanġib ta' semmejtlek daw il-900,000 illi berbqu biex imbagħad laqas biss beda l-proġett intesa. Imma nsemmilek ukoll li kritikat l-NAO triq fawdex illi ġiet tiswa kważi d-doppju, 10.5 million over budget. Nsemmu tajjeb nibqgħu nsellem il-kollega l-ħabib tiegħi Idrin Delija miljuni kbar fil-kas ta' Vital Stewart. Ġibtu għam lura dawk il-miljoni x'ħad tkunu qed tagħmlu, miljuni kbar. Imma mbagħad ippermettili Ministru. Intom laqqas taqblu bejnietkom għandix issir jew le. Imma mbagħad nitkellmu fuq responsabilità jew lanqas green walls.
Lanqas Green Walls ma kienu kapaċi jagħmlu. Ġifieri dawn nefqu ma' 600,000 euro aktar minn $500,000 fuq 3 Green Walls illi mbagħad indunaw li ma kinux feasible, ma kinux viable u meta tara d-dettalji laqas bdew jaqblu l-ministri bejniethom. Dik ir-realtà, dik ir-responsabilità. Dawn huma l-flus tan-nies. Ma tistax tħallihom iberbqu bla doċċ. Ma ħajkolli rispondi David u Clyde, u nagħlqu. Mela, in-nies naħseb jinnotaw li fuq il-proposta, suppost proposta tal-Partit Nazzjonalista fuq il-mass transport, kap tal-oppożizzjoni għalinna li se jħabbar l-istudji wara l-elezzjoni, għal-inqas hekk smajt verżjoni minnhom, ma nafx hekk issa verżjoni oħra, u l-ħabib kollega tagħna ma għalinna xejn laqqas il-lejla. Però inti semmejt is-settur tat-turiżmu. Is-settur tat-turiżmu huwa settur li naħseb ħadd m'għandu dubju li sejjer tajjeb. Jiġifieri fejn għandu x'taqsam in-numri u anki żdied id-dħul mit-turizmu, naħseb hemmhekk m'hemm ħadd li għandu dubju fuqu. X'qed nipproponu aħna issa, apparti dak li ħabbar anke d-Deputat Prim Ministru ftit tal-ġimgħa ilu, anke fejn għandha x'taqsam il-bdil, f'ċertu bdil li seħ li jidher bil-ġenerali anke minn dawk l-operaturi turistiċi, aħna qed nipproponu wkoll li jkun hemm tax credit għall-lukandi li għamlu renovations. Qed nipproponu wkoll li jkun hemm fond ta' 300,000 euro għal-restoranti biex itejbu l-esperjenza tal-klijenti u anki jħarġu l-ħaddiema. Dawn intlaqgħu tajjeb anki mill-Assoċjazzjoni tal-Catering Establishments. Jiġifieri dawn intlaqgħu tajjeb ukoll minn dawk l-operaturi. Fuq l-ixju ġusti ma' kulħadd. Ismani, il-proposta li minn 18% għal 7% mhix tal-Partit Nazzjonalista, imma hija tal-Assoċjazzjoni tal-Catering Establishments li ovvjament għamlet rapport li tagħtu liż-żewġ partiti l-kbar żgur. Issa kien hemm partit. Ismani. Aħna smajna dialoga. Jien naħseb qed ngħid il-fatti. Il-fatti huma rapport tal-catering establishments, l-Assoċjazzjoni tal-ACE, rapport li taw lilkom u taw ħlinna. Issa, il-VAT hija taxxa fuq il-konsumatur. Mela inti bħala konsumatur tħallas it-taxxa. Jekk jien niġi mitlub inħallas anqas taxxa, jien se nħallas anqas biex nikol pizza u pizza sħiħa mhux maqsuma ferba, imma apparti. Jiġifieri jien se nħallas anqas jew le. Jiġifieri il-konsumatur ser jigwadanja jekk jiġi mitlub li jħallas anqas VAT. L-istess rapport u hawnhekk irridu nkunu fair ma' l-assoċjazzjoni qed tgħid li huma mhux se jraħsu l-prezzijiet imma li id-differenza se jżommhom huma. Mela il-konsumatur ser jigwadanja. Negozjanti mhux xogħolhom dak. Iwa xogħolhom. Imma xogħol il-gvern huwa li jkun responsabbli kif spjega ħabib tiegħi Clyde. U xogħol il-gvern ukoll huwa li jagħti l-għajnuniet kif semmejt jien ukoll fil-proposti li qed nipproponu għal quddiem. Dejjem jekk il-poplu jislifna l-fiduċja. Ħaġa 30 sekonda u nieqafaw. L-ixxu ta' traffiku, donnu l-ixxu ta' traffiku issa żviluppat il-bieraħ. Jiena ili nsuq minn mindu kelli 18 sena, illum għandi 54 sena. Ġifieri tafu kemm għandi żmien, tafu li kbar minnkom. Għan-niżla Karmel. Le, għattela. Le, ismani. L-ixu ta' traffiku dejjem kienet, id-differenza llum hija li tajjibna l-infrastruttura, tgħid li forsi mhux biżejjed l-infrastruttura li tajjibna għal volum ta' karozzi, u din hija sfida ta' pajjiżna u għalhekk aħna nitkellmu fuqha wkoll. Imma li ngħidu li qisu traffiku illum biss jeżisti mhix vera għax aħna anke qabel illum li għandna forsi għandna aktar karozzi li tfisser ukoll li hawn min jiflaħ jixtri l-karozzi għax inti kull sfida, anzi kull opportunità tista' ġib sfida. Jiġifieri għandna nitkellmu fuq da suġġetti, imma ma nitkellmux b'mod li qishom isma' faqsu llum. Illum tajjeb nitkellmu fuq dawn l-issues u l-isfidi li għandna bħala pajjiż, imma huma sfidi frott anki is-suċċess ta' dan il-pajjiż. Mela, David? Bażikament qed naraw politika ta' awsterità. Le għal ħafna affarijiet, le għal ħafna proposti. Però this is rich coming from the opposition. Jaraw in-nies. David. Kif kienet jgħid il-ħabib tiegħi Jerome, niddefendu il-vitals u stewards. L-istess vitals u stewards bir-rispett kollu illi jiena nitnixxef li tiddefenduhom, l-istess vitals u stewards li nefqu 6 miljun euro f'attakk ta' ħmiġ kontra l-ex deputat Prim Ministru u llum kandidat Chris Fern. Lil dawk jiddefendu u jibqgħu jiddefenduhom sal-lum. Sal-lum jibqgħu jiddefenduhom. Però ma semmejniex illum il-programm
Ma defendejtuhom, ġiġifieri? Ma nafx kif. Okej, tajjeb. Ministru bajtihom il-flus. David ħajt. Program fuq l-ekonomija u nixtieq insemmi in-niċeġ ġodda tal-ekonomija li se jkun qed joħloq il-Partit Nazzjonalista illi ma tkellimniex. Ovvjament fuq tal-Labor ma tkellimna xejn għax ma smajna xejn, imma data, AI, new space, culture and economy. Attakkawna fuq il-proġett tal-Hertz Bank. Għalunna min huma l-esperti. Għandhom raġun. Iwa tini ċans. Għandhom raġun. Jarfu illi għandna jiġu l-esperti għandhom imorru l-kontrabandisti. Però qed jgħidu le biex jitneħħa tanker tal-gas mill-bejja ta' Marsa Xlokk, le biex joħslu l-konti ta' dawlu l-maħani għafax qed jagħmlu ħafna sinjali. Klajt, naf li għandek plat mhux ħażin ta' tlieta u bija erba', jiġifieri La nkun konxi sħafna. Għandek il-xu tad-dejn, id-berbiq tal-flus, il-vitals, il-traffiku. Fatti da. X'ħan għamlu ġifieri? Ħaġa waħda se nagħmlu. Se nkomplu nipproteġu l-interessi tal-Maltin l-għawċin kontra l-isfidi kbar li hemm barra. Jingburi li hemm Malti, li kull darba l-impoġġi mal-mejda meta jkolli l-laqat tal-Ministri tal-Finanzi, nisma' pajjiżi oħra li se jżidu t-taxxi, nisma' pajjiżi oħra li jgħidu xi tuħ se jagħmlu għall-ispiża. F'dan il-pajjiż minkejja kollox u tista' ma taqbilx mal-gvern ukoll. Però fl-aħħar mill-aħħar kulħadd jaf illi meta ġejna fis-sija tal-prova ma tfajniex biżżejjed la fuqek waqas fuq in-negozji. Meta ġejna fis-sija tal-prova komplejna nżidu l-pensjonanti, komplejna naqsu t-taxxi, tajna iktar minn dak illi wedna u iktar minn hekk dejjem rajna li kemm jista' jkun naħsbu f'kulħadd. Ix-xemx ma titlax għal xi kategorija partikolari għaskapitu ta' oħra, imma dak li nagħmluh b'ġustizzja soċjali u ħaġa waħda biss jistgħu jserħu moħħhom minna n-nies illi dak illi għamilna fl-aħħar 5 snin akkwantu tar-responsabilità fiskali tagħna se nkomplu nagħmluh fi żmien ta' sfida kbir li għandna qudiemna u dan ikun ta' ġid għax fl-aħħar mill-aħħar jekk il-pajjiż ikun f'saħħtu se jkunu f'saħħithom in-nies u l-familji tagħhom. Clyde, Karm, Jerome, David, intemmu hawnhekk il-programm Elezzjoni 2026. Niltaqgħu għada għall-aħħar programm tal-ġimgħa, ibqgħu segwu l-istazzjonijiet tal-PBS u l-portil tagħna tvmnews.mt. Nistgħmilkom. dejjem ipprova juri l-idea tal-ispazju, l-użu tal-ġebla Maltija li għandha dik l-isbuħija. Andrea Vassallo kien prolifiku kemm f'dawk li huma proġetti li wettaq kif ukoll fl-istili li kien juża. Kien proġett interessanti ħafna, dana ddisinjaħu fil-bidu tal-1910. Hemm proġetti oħra ta' dan l-arkitett li wkoll iqanqlu kurżità. Spanish Water Dog hija razza pjuttost reġistrata viċin ħafna, ġifieri fil-1999 ġiet reġistrata mal-FCI u mbagħad ġiet anke reġistrata wkoll fl-English Kennel Club fit-2000. Nixtieq nfakkarkom li l-kelb huwa ħafna iktar minn sits down u stay. Gangsters. Is-saga ta' Star Wars kompli din id-darba bil-film ġdid ikompli fejn ħallit is-sensiela The Mandalorian. Nitkellmu dwar diversi films oħra fil-waqt li ġewwa l-studios nilqgħu lil Alistair De Giorgio. Dan kollu fil-programm li Mister 35 nhar is-Sibt fuq Television Malta. The Mandalorian and Grogu. Wara d-dar, ħafna minna l-akbar spiża li nagħmlu f'ħajjitna hija fuq il-karozza. Allura rridu noqogħdu attenti li nagħmlu l-għażla tajba. X'tixtri electric, plug-in hybrid, petrol, diesel,
L-għażla ma tispiċċa qatt. Għalhekk għandkom issegwu paqpaq kull nhar ta' sibt filgħaxija fejn ġibulkom reviews dettaljati, onesti u indipendenti. U b'dik l-informazzjoni intkom tkunu tistgħu tagħmlu id-deċiżjoni tajba. Tallem biex tgħin. Għamel il-Mental Health First Aid Course b'xejn.